Nhar il-ħamis 8 ta' frar, mis-6:30 fil-għaxija l-qudiem, se jkun qed jittella l-ewwel darba l-karnival fiż-Żurrieq meħdejn il-Knisja Parrokjali u fit-toroq tal-madwar. Dan il-karnival se jsir bis-sem tal-maskaruni, karrijiet u sfin, waqt li se jinkorpora wkoll kompetizzjoni tal-kostumi organizzata mill-Kunsill Lokali taż-Żurrieq. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima spjegat li b'din l-inizjattiva il-festa tal-ilwien u d-divertiment qed tkun aktar aċċessibbli għax qed tkun iċċelebrata l barra mill-Belt Valletta u l-Furjana kif tradizzjonalment isir. Jibda minn fejn l-venda biex nispjega n-nies, jgħaddi minn qudiem il-Kunsill Pipi Sajdon u jispaċċa ġol pjazza. Ħajkun hemm isfin, ħajkun hemm il-banda, ħajkun hemm scouts, ħajkun hemm offerta ħelu prinjolata x'jiklu n-nies għax dejjem tkun hemm x'nieklu. U nispera li t-tfal tal-iskola ġejjin bil-kostumi, u nispera li kulħadd jiġi jieħu pjaċir. U nibsu kostumu kollu ħan niddevertu bħala karnival. Id-direttur artistiku tal-Karnival ta' Malta, Jason Busuttil, spjega li wara s-suċċess tas-sibt fiċ-ċentru tal-Istaġġjonat ta' Qali u l-ħadd fil-Ħamnun, issa jmiss il-Karnival fil-lokalità taż-Żurrieq li għall-ewwel darba se jiġi organizzat kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali taż-Żurrieq u l-Festivals Malta. Tkellmu wkoll il-Kap Eżekuttiv u ċ-Chairman ta' Festivals Malta Franza Ġus u Anon Zara li spjegaw li biż-żieda taż-Żurrieq il-Karnival qed jilħaq komunitajiet ġodda u juru l-element varjati tiegħu finħawi li qatt ma esperjenza fuq din l-iskala. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u Mbonniċi saħaq fuq is-sinifikat tat-tixrid tal-kultura fil-lokalitajiet tagħna fosthom fil-lokalità taż-Żurrieq fejn se naraw l-ewwel edizzjoni tiegħu din is-sena. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elsin Zerafa Ċivelli faħar l-inizjattiva ta' Festivals Malta li għal darb'oħra qed iwasslu ċ-ċelebrazzjonijiet tradizzjonali u kulturali tal-Karnival fil-qalba tal-lokalitajiet bħaż-Żurrieq.